Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum sejrin nagħmlu l-Qudiesa mill-Komun tal-Madonna f'jum is-Sibt. Jiena s-salvazzjoni tal-poplu jgħid il-mulej. Kull meta jsejħuli fid-dwejjaq tagħhom jiena nismagħhom u nkun il-mulej tagħhom għal dejjem. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb. Ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif inhu xieraq. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lill-Alla u nweduh li nwarbu kull ħażen. Inti Mgħallem tajjeb tagħna, mulej ħniena. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna, Kristu ħniena. Inti l-ħajja tagħna, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu dil-Qudiesja b'suffraġġju tal-mejta Sharon Xkembri. Għamil mulej li l-imqazza Marija dejjem verġni bit-talb tagħha tkun għalina ta' għajnuna. Teħlisna minn kull tiġrib u ddaħħalna fil-għena u slim tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi jsaltal flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Karim il-ktieb ta' qolet, tenna u żagħżugħ fir-rebbija ta' ħajtek u ħatkun ferħana qalbek f'jiem żożitek. Imxi wara t-taħbit ta' qalbek u wara l-għaxqa ta' għajnejk. Iżda kun naf li ta' dan kollu jitolbok kont Alla fil-ħaq tiegħu. Ħarrab ukoll minn moħħok it-tħassib u żomm il-ħsara l-bogħod minn ġismek għax it-tfulija u ż-żożija buffura riħ. Ftakar f'minħalkek f'jiem żożitek qabel ma jaslu jiem in-niket u joqorbu snin li tgħid għalihom xejn ma jogħġbuni qabel ma jiddalmu x-xemx u d-dawl u l-qamar u l-kwiekeb u sħab jerġa' jidher wara x-xita. Meta dawk li jassu d-dar jibdew jitredu, meta l-qalbenin jitawġu u jikfu dawk li jitħnu għax jonqsu fil-għadd u jiddalmu dawk li jħarsu l-barra mit-tieqa meta l-bibien jingħalqu fuq it-triq u l-ħoss tal-mitħna jonqos u l-għana tal-asfur jintefa' u kull għana jieqaf meta kull tela tbażża u t-triq issir tkexkix meta s-siġra tal-lews tarmi ż-żgħar u l-grat jitlaq fil-mixi u l-kappara titlef gosta għax il-bniedem imur id-dar tiegħu ta' dejjem u l-bekkejja jiġġerrew mat-toroq qabel ma l-ħatja tal-fidda tinqata' u l-mużbieħ tad-deheb jitfarraq qabel ma l-ġarra fuq lajn tinkiser u t-tarjola fuq il-bir tinqasam u t-trab jerġa' jmur fl-art minn ġie u n-nifs tal-ħajja jitlaq lejn Alla minn fejn ġie. Offruwa tal-fruwat jgħid qolet kollox fruwa. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sarm responsorjali ngħidu flimkien. Mulej int kont għalina kien minn nisel għal nisel. Mulej int kont għalina kien minn nisel għal nisel. Int raġġa l-bnedmin lejn it-trapp u tgħidilhom erġgħu lura intom bnedmin 1000 sena huma għalik bħal jum tal-bieraħ li għadda jew bħal sara tal-lejl. Mulej int kont għalina kien minn nisel għan nisel. Int taħsadhom u jsiru bħal ħolma, huma bħal ħaxix li jinbet fil-ħodu. Fil-ħodu jwarrat u jħaddar, fil-ħija jidbil u jinxef. Flimkien, mulej int kont għalina kien minn nisel għan nisel. Għalhekk kallimna noddu jiem ħajjitna sabiex aħna nimxu bil-aqal. Dur lejna mulej kemm seddum ħen għal-qaddejja tiegħek flimkien. Mulej int kont għalina kien minn nisel għan nisel. Imlina kmini bit-tieba tiegħek
biex nifirħu u nitennew ħajjitna kollha. Ħatkun fuqna il-grazzja tal-Alla Siedna wetkinna inti x-xogħol ta' idejna, wetta kiva xogħol idejna flimkien. Mulej int kont għalina kien minn nisel għan nisel, jekk iġobkom inkumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu keret il-mewt u dawwa l-ħajja permezz tal-Evanġelju. Alleluja. Il-mulej ma'kum għarim l-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien waqt li kulħadd kien imnixxef bil-għaġeb quddiem il-kobor li ma bħalu ta' Alla, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: iftħu idnejkom sewwa għal dawn l-kelmiet. Bin il-bniedem għandu jkun moti f'idejn il-bnedmin. Iżda huma ma fehmux dan għall-kliem u baqa' mistur għalihom hekk li ma qabdu xejn minnu u beżgħu jistaqsuh dwar dak li kien qal Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela salt li darbiet f'waqtiet differenti fil-ministeru ta' Ġesu iħabbar lid-dixxipli li kienu miegħu li kien meħtieġ li jitla' Ġerusalemm Ġesu. U hemmhekk kien ser jiġi miċħud. Hemmhekk kien ser ibati u hemmhekk ukoll kien sejr joqtluh. Imma dan għall-kliem id-dixxipli ma fehmuhx. Naturalment kif ma fehmux tant kliem ieħor tiegħu. Imma f'dawna it-tlet ħabbiriet tal-passjoni u l-mewt tiegħu Ġesu rid juri li huwa ma kienx il-Messija ta' glorja kif ħasbu xi wħud minnhom. Saħansitra anke l-istess dixxipli meta kienu jaraw li Ġesu iwettaq tant mirakli illi ħadd qabel ma kien għamel. Ġesu kelli juri lilu nnifsu min kien tassew fejn? Fuq is-salib. Hemmhekk kien tassew bniedem u Alla. U Ġesu kien il-Messija li ben Alla għaliex ir-rieda ta' Alla għalih kienet li bati għalina biex bekk niġu salvati. Dak huwa l-prezz li ħalles Ġesu biex jifdi lilna u anke wkoll biex idaħħalna l-ġenna. Allura forsi aħna bħad dixxipli diffiċli nifhmu dan. U allura kif nistgħu nifhmu l-pjanijiet ta' Alla mela? Imma imqar jekk ma nifhmux il-pjanijiet ta' Alla, illum nistgħu nġeddu l-fidi tagħna fl-iben ta' Alla li ħabna u li taħħajtu għalina. Għalfejn? Biex aħna nkun nistgħu ngħixu ħajja bħala wlied tas-sew ta' Alla. U allura fuq kollox eżis id-tbatija tagħna illum li qegħdin imbagħtu nitolbu l-mulej sabiex jgħinna biex bħalu wkoll li konna l-qawwa meħtieġa. U allura din hija s-sentenza tal-aħħar li ngħidu l-Ġesu jien li qed ngħix f'dinja ta' witta dmugħ. Mulej Ġesu, jiena għandi bżonnok. Dik hija sentenza eżis li tajjeb speċjalment meta nkunu minn taħt jew ma nafux ħanaqbdu nagħmlu induru lejn Alla u ngħidulu mulej jien għandi bżonnok. M'għandi bżonn ta' ħadd iktar, imma għandi bżonn il-ħniena u l-għajnuna tiegħek. Miġburin f'xirka waħda ta' imħabba waqt li niftakru fil-ġid kollu li Alla qed jagħmel magħna. Nitolbu ħinebbaħna x'għandna ngħidu
biex naqilgħu minn għandu dak li jrid jagħtina. Birek mulej il-Knisja tiegħek sabiex tkun spazju dejjem aktar wiesa' ta' fraternità nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej ejn il-dawk li ħabirku biex iġeddu l-mod tal-ħajja ċivili ħalli s-soċjetà tfiq mill-ġrieħi tal-inġustizzja u l-vjolenza nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Iqaf mulej ma' min minħabba xi ċirkustanzi fil-ħajja kienet iħossu bla saħħa u mingħajr ħeġġa sabiex isib ħbieb li jqawwu fih it-tama nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej daw għallinna li ta' spiss ma nifmux is-sens li għandu s-salib f'ħajjitna sabiex nissieħbu ma' Kristu fil-missjoni tiegħu ta' salvazzjoni nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. U Alla li f'ibnek Ġesu Kristu tant ħabbejt id-dinja u bis-sagrifiċċju tiegħu ksibtilna l-ħajja ta' dejjem. Għati lilna li nkunu dejjem kapaċi nistaġbu quddiem l-ġubijiet tal-ħnina tiegħek, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej minn ħżuniti, widnuk tiegħi naħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawna s-sagramenti tas-sema dak li nistqarru b'fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis tajjeb taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru kemm inti tal-għaġeb fil-ħajja tal-qaddisin tiegħek imma li żied illum fil-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija. Aħna nfaħru l-kobor tat-tiba tiegħek bl-istess sinnu taraddi l-ħajr li għamlitlekom mibnek għax tassew ħwejġ kbar għamilt mad-dinja u xerrit fuq l-ħnina tiegħek bla tarf meta ħarist lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek u bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna, ibnek Ġesu Kristu Sidna. Bih l-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek fl-imkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewbiet, birek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewbiet.
Qaddis tassew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi walla tiegħek jiena nħobbok u nabirek. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġrad dil-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbok u nabirek. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwiet għax hu l-mulej kull irkopa temil kull irsin jistqal Ġesu hu il-mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nraddulek ħajr għax oġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqoftana Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek xerin xkembri li jogħġbok issejħilha għandek minn din id-dinja. Għamel kif hija bil-magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek. Ekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzhom Alla Marija, ma' San Ġusep Żewġa, ma' San Ġwan Battista mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tan huwa missierna.
Missi li jħobna, missi li jadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missi li lest li jenna, għalek bil-fiduċja u bil-fidi, ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna u stess nejdu fl-imkien. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna, bħal ma naħfru l-mnuħat jalina, taddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħinna tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-midja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewtijek kif rid minnek il-missir bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja li d-dinja b'dan għal-ġisem u d-dem għaddistijek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu li għalinna, ġismi u għajkel tassew u demmi u xorb tassew, ħenjin dawk li jersqu lejh u jirċevuh. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazie Signor Allah, nħobbok Signor Allah. Ta
Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Mulej inti titmana b'dan is-sagrament imqaddes, fit-tiba tiegħek agħtina dejjem il-għajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri u bl-imġiba tajba tagħna niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil-Marija tal-Alla u tal-bnedmin, nula li zbaħanja bil-fer ta' qlub safi, Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.